Il-vot ta' 8 ta' Ġunju se juri fiduċja fil-Partit Laburista. Hekk stqarret Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela f'intervista waqt il-programm Temi fuq One Radio ippreżentat minn Ġenis Bartolo. Fil-fatt, waqt dan il-programm, Dr. Bela spjegat li vot lil kandidati tal-Partit Laburista fl-elezzjonijiet ta' xahar id-dieħel huwa vot ta' fiduċja b'saħħitha għal ħidmet il-Partit Laburista fil-Gvern. L-elezzjoni ta' 8 ta' Ġunju mhuwiex vot għal xejn, anzi huwa vot ta' fiduċja f'dak li qed jagħmel Gvern Laburista ta' dawn il-bidliet kbar li qed iġib għal ħajja tagħna, favur il-bidliet kbar li qed iġib fejn jidħlu n-nisa, fejn jidħlu tfal, fejn jidħlu l-anzjani, iż-żgħażagħ tagħna. Huwa importanti ħafna li mmorru nivvutaw. Waqt il-programm Dr. Bela tkellmet ukoll dwar il-ħidma li qiegħda ssir fil-lokalitajiet f'pajjiżna fejn sostniet li din il-ħidma tolqod b'mod dirett lil kull individwu, dan għax jolqtu l-għaqdiet u l-attivitajiet li jsiru f'kull lokalità. Dik hija fl-aħħar mill-aħħar il-komunità, u ġvera dak illi jagħmilna Maltin, dak li jiddefinina, dak illi jagħmel kull raħal bil-karatteristiċi tiegħu, differenti minn raħal ieħor. Kull belt bil-karatteristiċi tagħha differenti minn belt oħra. U dawk għandna nippreservawhom, dawk għandna nużuhom u nibżgħu għalihom. U huwa importanti li fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali nivvutaw. Hawnhekk Dr. Bela sostniet il-ħidma b'saħħitha li qiegħda ssir biex viċin kull lokalità f'pajjiżna ikun hemm spazji miftuħa li jagħtu kwalità ta' ħajja aħjar lir-residenti u li jservi għal ġid komuni. Hawn Lidja Bela tkellmet dwar ħidmet il-Partit Laburista tul din il-kampanja fejn anke spjegat li tul dawn l-aħħar ġimgħat komplet tiltaqa' man-nies f'diversi lokalitajiet differenti. Hawn sostniet li meta tkellmet man-nies dejjem esprimew is-sodisfazzjon tagħhom għal proposti imħabbrin mill-Partit Laburista, proposti li fi kliema ġejjin minnhom stess. Tiltaqa' ma' nies ukoll li jagħtuk xi idejat, jgħidulek b'xi suġġerimenti. U s-suġġerimenti li jagħtuk ħafna minnhom ikollhom raġun u jagħtuk idejat tajbin ħafna, illi mbagħad eventwalment narawhom ukoll implementati. Propju l-għada li tfakkar jumlhom Dr. Lidja Bela nnotat il-ħidma li saret minn Gvern Laburista tul is-snin biex ikun hemm il-bidla li hemm bżonn li tħeġġeġ aktar ommijiet jilħqu l-potenzjal tagħhom dan fil-waqt li jkunu ta' spalla għal uliedhom. Dr. Bela tkellmet ukoll dwar l-isfida tas-saħħa mentali fejn sostniet l-importanza li wieħed ifittex l-għajnuna biex mhux biss jikber l-għarfien fuq dan il-qasam iżda jingħata appoġġ kontinwu lil min jeħtieġu. Bela enfasizzat dwar il-ħidma kruċjali li trid issir hawn biex tkompli tiġi offruta għajnuna fil-komunità stess.